Sittiem qabel jingħata il-ġurament tal-ħatra bħala l-10 kap tal-Istat Malti mill-1973 l-hawn, il-President nominat George Vella sostna ma' One News li se jagħmel ħiltu kollha biex bil-mandat li se jingħatalu l-ħamis li ġej ikompli jżid fuq it-tajjeb li sar mill-predeċessuri tiegħu. Wieħed jipprova jidħol fiż-żraben ta' dawk li kienu qablek, tipprova tara l-aħjar tagħhom u tipprova jista' jkun tużaħ u żżid fuqu. It-tabib Vella qal li l-ġejjien diffiċli tbassru, iżda qal li jinsab lest biex jaqdi l-obbligi u l-responsabiltajiet li ġib magħha l-Presidenza b'moħħ miftuħ. Madankollu qal li wieħed irid iħejji lilu nnifsu għal dak li jista' jsib ma' wiċċu mingħajr ma jkun qed jistennieh. Però mbagħad ovvjament qed ikun ippreparat ukoll għall-imprevist. Ma nistax tgħid anke ħafna predeċessuri sabu ma' wiċċhom problemi li kellhom isolvuhom, problemi politiċi, problemi anke kostituzzjonali biex ngħidlek. Ġifieri wieħed jidħol with an open mind u jipprova li jagħmel l-aħjar tiegħu. Dr. Vella qal dan fit-tmiem laqgħa li kellu mal-President Mary Louise Colero Preca li matula kompla jingħata rendikont tal-ħidma li jwettaq l-Uffiċċju tal-President ta' Malta u l-entitajiet li jaqgħu taħtu fosthom il-Malta Community Chest Fund. Intant għall-ewwel darba fl-istorja, il-President għaddiet inventarji li kkumpilat l-Aġenzija Heritage Malta tal-wirt storiku u kulturali fil-palazzi presidenzjali. Komplejna nagħtu handover anka ta' inventarji, pereżempju tal-kodba li llum għandna f'dil militenzja fil-Librerija ta' San Anton, li hija xi ħaġa ġdida wkoll inizjattiva li ħadma matul il-Presidenza, imma wkoll għaddejna wkoll inventarji u rapporti ta' kwalinkwe xi ħaġa li konna qed naħdmu dwarha biex naturalment Dr. Vella jkun jista' jidħol u jkun jista' jkompli bix-xogħol tiegħu mingħajr difulta. Il-President nominat se jingħata l-ġurament tal-ħatra il-ħamis 4 April. Bi-Stazzjon 1 se jkun qed ixandar programm speċjali batta intervisti esklusivi ma' nies li ħadmu mill-qrib mat-tabib Vella. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.